Issa jkanta. Tal-bdiewa, dak kantu Tony. Kampanjol. Kampanjol, nisimawa fl-imkien. Nisma'. Konti fel-żgħar ħafin iċċerra tul il-modija fil-wiedien. Konti mmur nindokra l-merħna jew biex intajjar il-ħamiem. Ma missier immur naħdem l-eriqi nizra naħsad skont iż-żmien għalkemm birt tallimt l-iskola għatmu se niċħad bin min jien. Ħelu bħalta sfut joħroġ minn għalta Kampanjol. U vers imċir bħal-isbakju jibber minn għalta Kampanjol. Xob il-maġġiri tal-ogjen taħsem xisreċ fis-mewien. Fejn il-bitu għenebnin ma dawk il-nisħulin li trabba l-għadda Kampanjol. Kont emigrajt minn dan pajjiżi bis l-art welidi għal-man sej. Dik Malta tana nħossni turi għaxem twelist eċtu trabbejt. Nisbqal tad-debu għal-bum hewa li nibqa' nossa kemm nintem. Nismedijin fix-xogħol u sewa li ma ssibx bħalhom taħt ix-xemx. Għana ħelu bħal ta' żfur joħroġ minn għalta Kampanjol. Bers inċir bħal-isbaħ jikber fil-għalta Kampanjol. Xrobt l-maġiri tal-ogjen taħt xemx nizreċ fis-mewien. Fejn l-invitu l-għenebnin ma dawk in-nisħulin nitrabba l-għalta Kampanjol. Għala ħelu bħalta sfur joħroġ minn għalta Kampanjol. Vers inċir bħal-isbakju jikber minn għalta Kampanjol. Xrob il-maġiri tal-eljen taħt xemx tizred fis-mewien. Fejn il-bitu għenebnin ma dawk in-nisħulin nitrabba l-għalta Kampanjol. Daw parlaw, jisaqlaw, Sawa tagħmel. Nsejtu l-klim taħħa, nifsmawidu Kampanjol ma niftakar. Tony Gawci. Kont inħobba dil-kanzunetta. Kienet ta' Tony Gawci għal jaffirlu ma ovvjament kompożizzjoni Oħrajn sbieħu. għal Frezzi Sant, mela dak kellu il-kalendarju, tiftakar dik is-song? Tiċtana. Le, mhux tat-tiċtana, ma nafx. Kalendarju ta' tiċtana. Kemm xi waħda bit-tiċ. Ma nafx, dik kien waħda jisimha kalendarju. Issa jgħidulna bżax. Issa jgħidulna għal-għajjina għalija bis-seri ta' meta jkun hemm il-klim tal-Frezzi Sant. L-ar li hemm ta' Vella, per eżempju, ma joġobnix qatt. Qasni fem xikun irid jgħid. Eżatt. Mantik stop. Għandek ovvjament ħafna kantanti oħra li verament daw il-kanzunetti jibqaw jaddi entużment. Kellna ħafna. Ħafna. Għal Frezzi Sant pilastru għal dat tip ta' Ekku, issa wasal xi ħadd. Kollega tiegħi, ħabib tiegħi, u għalija wieħed mill-aqwa